Inkoplu għaddajin ninsru nafu aktar l-kantanta mistidna li hija Corazon Mizzi, tajjeb najdu, il-kunjom importanti. Kella jihdu għal-jom, Għax il-taddar, jihdu għal-jom, ma semmix il-kunjom. Darba jena kell intervista, ma semmix kunjom ikon zaħir. Vera. U missiri ħalija. Ara. Għatmela mill-għodim semmi kunjomi. Mux taħmel, sabiħ bonaċi. Sabiħ bonaċi, anke Mizzi. Ejva. Mux għasek komuni. Vera, vera. Tanik tarari, ġifiri. Jerġa? Corazon, il-karriera mużikali tijak. Bdiet ta' eta zaħira. Mux wis, ġvi ma konġaw it-tfal li. Le, ġviri ma. Sem fil-festival zuħ. Naħseb li bdejt feta tajba li ġa kont ftit matura u stajt twassal il-messaġġ li anke t-timbru tal-mużika li jinti rrit taqbad. Fil-fatt, ħafna nis ma jafux li jien meta bdejt inkanta u bdejt nitħarreġ fil-vuċi. Ma kellix l-idea li nkanta qoddim in-nies, speċ ta' jien sempliċement bdejt nistudja kmieni kelli dak l-10 snin. Il-vuċi ma laqas ma kont nkanta qoddim ħadd, kont ngħid ħanamela l-pjaċir, forsi xi darba. Għal-gost tad-dar għaliex inti forsi kont tħobb ġa tikteb xi ftit tal-mużika. Kont indoq il-pjanu. Indoq il-pjanu, ovvja, inti rrid biex turi il-kapaċità tiegħek fejn tidħol kidba forsi, rrid kanta. Imma lik. U fil-fatt tant ma kontx nemmenek li darba minnhom l-allima tal-vuċi tiegħi li baqajt nistudja magħha sal-lum kien jisimha Claire Massa u kienet tgħallem fl-iskola fejn kombinazzjoni kien jgħallem u għadu jgħallem anke Mark. U konna hemmhekk u jiena kont naqasi fi senta insomma u għaddi xi jgħid tal-kor. U kelli nkantala Happy Birthday. U wara qalt li smart li ħankellmek. Qalt li inti ma tistudjax il-kant, qalt li għandek vuċi tajba. Tira li taqat ma tħajjart u din l-allima ġifiri ħaditni taħt ideja u għagġnitni insomma u għamnitni taħtni ħafna għodda li mbagħad użajthom fil-karriera tiegħi. Nirringrazzjaw għamela. Ekku. Lila u l-allima wkoll tal-pjanu tiegħi. Marija illi kienet strumentali għax għalmitni nimħabba Il-pjanu l-estate il-kors kollu tiegħu? Il-pjanu għamilt sa Grade 8 ma' Marija Brinkat u l-iktar importanti li għamlet Marija ġifiri apparti li ħarġetni għall-eżamijiet hija illi din rawmet fija rnexxiela ġifiri bil-kbir li mħabba lej kull mu mużikali ġifiri anka fil-lezzjonijiet kienet tissemmanna biġġiet tal-mużika nagħmlu l-kritika kienet saret jisa kważi ħabiba tiegħi xi mbagħad bdejt nikber u kważi sirna ħbieb. U din importanti ħafna x'inti ma tistax sempliċement kollok vuċi tajba jew tkun mużikali, qed tkun tħobb dak li tagħmel. Nkella xejn, bla dubju. Jiena nemmen li ħafna ġenituri jiġu fuq illum u jgħiduli għandi tifla tkanta jismaħħa rux tajba u tkun żgħira ħafna. U jista' jkun tkun tajba u ma tistax tiġġudika ħafna drabi feta żgħira. Feta żgħira. Jagħmlu żbar kbir, jiena ġieli għaddejt minnha wkoll anki bħala acting, edu isma' it-tifla naħseb li kapaċi ta' jismaħħa jara, whatever. Ikun hemm, tinduna li jkun hemm talent, imma nkunu għadna l-bot, ġifieri importanti li tfal intu għom iċ-ċans tagħhom. Inti kellek dik ix-xorti li inti il-pass tiegħek kien bil-mod il-mod u wasalt. Li tista' tagħmel f'dik l-età jekk nista' ngħaddi parir żgħir u naħseb ħataqbel miegħi. Hija li trawwimhom fl-imħabba, jiġifieri ħudhom jaraw il-mużika, ħudhom jaraw il-ħadd ieħor ikanta. Jiena niġba ma niġbaqat fil-verità li nħeġġeġ lill-ġenituri li jieħdu t-tfal tagħhom it-teatru. Ekku, veru. Għaliex it-teatru ħajallimhom u ħajsiru jħobbu u minn hemm irridu nibdew. Mhux kemm nidru fuq television, għax illum hawn din it-trend. Ekku. Ma nafx bil-Malti. Vizzju illi it-tfal irridhom narawhom jidru fuq television. Mhux minn hemm irridu nibdew. Nibdew il-popolarità. Iva. L-ewwel. Ħażin. Fil-verità irridu nibdew illi tfal nieħdhom it-teatru, u mbagħad jibdew mit-teatru u mbagħad imorru għat-televiżjoni, mhux bil-maqlub. Dak bl-Ingliż jgħidu it's a means to an end, not an end to itself. Ekku. U naħseb li ovvjament il-popolarità hija xi ħaġa sabiħa, imma meta inti titlef is-sugu u tittex il-popolarità biss, tkun qed tonqos mill-esperjenza wkoll. Għax inti sabiħ li Minuta baqgħna biss. Nafx, qed jgħaddi ħafna malajr ħin. Mela għajdilna l-ewwel appearance tijak fuq jew kella l-għodda bil-kantajt qudiem il-pubbliku. Tiftakarx kien L-ewwel darba naħseb kienet fuq programm tal-ġimgħa flaxija l-għadu xandar sal-lum kienu għamlu awdizzjonijiet insomma auditions għall-kor u ma nafx kif kont ħalt fil-kor.
U jien minni dak iż-żmien kont għad nis-sixth form la idea u lanqas ħiel li jien xi darba tħan nippreżenta xi programm jew nkun inkanta jew hekk. Imma hemmhekk nibtet l-imħabba tiegħi għal dol affarijiet għax rajt kif jaħdmu l-affarijiet wara l-kwinti u għad xi ħaġa bħal di toġobni. Bat ġew l-esperjenzi magħkom, ġew ħafna affarijiet oħra illi komplew rawmu fiha din l-imħabba. Proset. Nittama li triqat trid tkompli. Hemmhekk ħadd l-injezzjoni ngħidu aħna, ġifi ħadd L-ewwel xokk, l-injezzjoni, l-ewwel xokk li tajt isma' daret nagħmel jien, daret nagħmel jien. Wasal il-ħin għall-kanzunetta oħra kol. Għajdilna ftit. Se nagħmel kanzunetta bit-Taljan, illum ħanżewwaq ftit bit-Taljan, bil-Malti. Jixirqulek ħafna Taljani. Anka lilek jixirqulek. Jiena nixtieq għandi xewqa, telespettaturi forsi jistgħu jibgħatu SMS bil-kummenti. Tista' Min jixtieq jisma' lil Hermanika. Ħantilek l-SMS. 5-0-6-1-4-0-4-4. Proset. Jibbatulu SMS biex forsi fil-puntati li jmiss ġeluħ kanta. All right, sont l-SMSs. Bravi, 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 brava. Waħda minn dak il-kanzunetti li hija ġdida u friska l-kanzunetta Maltija. Proset minn qalbi, għaliex jiena nemmen il-kanzunetta Maltija trid nisbħalek biex forsi terġa' tieħu ta' xejn tal-ħajja. Fil-verità, kellna ħafna nuqqas fejn tidħol mużika Maltija u naħseb li dan it-timber qed jagħti wkoll koraġġ il ċertu forsi kompożituri u awturi li jerġgħu jibdew jiktbu l-kanzunetti għaliex il-lirika hija forsi aktar importanti mill-mużika f'dan il-każ. Kienek noħodha. Hija importanti ħafna ħafna u importanti huwa l-insitx. Il-mod kif il-mużika peress li miktubin mill-istess persuna u kantat mill-istess persuna jintiġġu flimkien, allura ikun hemm kanzunetta kompluta fis-sens illi l-idea ikunu aktar sħaħ. L-album hawn li kien suċċess. Fil-verità, naf li ħdimt ħafna fuqu, anke fejn tidħol produzzjoni ma kienx ta' daqqa wiġri, naf li qattajt ħafna ħin fl-istudio flimkien ma' Domnik u ma' Lito. Kelli ħafna għajnuna wkoll, ġifieri anke d-disin tal-qosra ħafna. Il-tim kien kollettiv u ħdimtu b'mod professjonali għall-aħħar, anke meta tisma' is-CD fil-karozza, tinduna li hemm ħidma warajja, mhux ġast mort l-studio u għamilt song b'ġurnata, mux dak il-kas. Le, għaxi. Jena xtaqt li dan l-album namlu għalija kien jisu achievement ħolma personali tijak. Rigal għalik. U għatta l-lura għat mux ħanuqt l-ura. Għattanka jek juhu zmin, jek juhu l-ħin, jek juhu l-flus, għax dar tkun finanzjat minni. Għat irrit namlu sew. Umbat, b'sorpriża kbira realizzajt li s-sew mux jena biznaf narfu, manka l-Maltin kollha, ġifiri, bħal-mettejt inti, ġifiri, dak li kun apprezza li jena ħadd iż-żmien u ħadd anki x-xogħol u kien hemm ħafna persuni bit-talent li għenuni. Ħasra huwa dak il-li hu, żgħir ġriedi dbiħ ammont ta' CDs, fil-verità, diffiċli biex iġbol l-ispejjeż għaliex. Diffiċli ħafna. Diffiċli ħafna, diffiċli ħafna. Però ma nistax ingergem ir-rispons. Kien ħafna aktar mill-istennejt. U għadu jinbih. Għadu jinbih, ġifri l-album. U sa jibqa' jinbih għaliex huwa album mhux jinbilli qiegħed fuq YouTube jew inkella tista' tniżlu l-lum il-ġurnata faċilment imma li jkollok dak l-album fidejk. Jien hekk nemmen ġifri anki jekk jogħġobni DVD jew album. Kunet nishtriħ, mux niddubba kopi jew hekk. Fatek għallu l-inti għalfeħa toqgħod fuq dasek flus fil-packaging. Anki l-kafe, fih xi ħaġa ta' apprezzament. Ma sabiħ, li kollok, ġifieri minn xtraħ kulħadd tapprezza jena jdu hekk. L-anja tal-poplu, naf li kien għal-qalbek u inti kont waħda minn dawk li l-anja tal-poplu rġajt tajtu l-verità. Lura dak li taniju? Dik il-push fil-verità u kien ħaqqu l-anja tal-poplu nemmen li huwa festival li jgħin ħafna l-kanzunetta Maltija b'lirika bis-sens. U Walter Mikallef, qed insemmi Walter Tefalil għaliex inxebħek ħafna Walter Mikallef fejn tidħol dat tip ta' kanzunetti li smajna issa. Walter Mikallef. Ma nafx influenzak Walter. Sewat li semmejtu għax Walter għal-qalbi ħafna ħabib tiegħi u għamilna kanzunetta saħan sitra flimkien, ġifieri kanta tal-aħħar miegħi u għedha fl-album. Influenzani ħafna, Walter ħafna ikbar minni għandu għalhekk semmejtulek mhux għax naf li Walter kombinazzjoni. Walter naf li fit-tnedija da. Għandu anki r-rima tiegħu kif jikkombina. Kif jartikola l-Malti speċjalment. U differenti minn ħadd ieħor. Ħanajtek. Bravo ħafna. Kiteb ħafna kanzunetti sbieħ u jiena lija kien ħafna modi l-lemħa tiegħi. Imma
fl-istess ħin rrid xi ħaġa li tkun tiegħi. U naħseb Naħseb irnexxielek għaliex tajt dak it-timbru li huwa tiegħek personali. hemm ħafna elementi femminili. Il-perspettivi huma femminili ħafna. Ovvja, imma xi ħaġa li. Imma mhix jiġifieri ftit kif tajt imponenti il-perspettiva femminili. Bla Anka dubju, fejn bla jitlu dubju. il-kanzunetti ta' mħabba. L-oħrajn, speċjalment għandek il-kanzunetta tal-prostituta li hija fiha messaġġ Lejlek xejn. qawwi ħafna. Ħafna. Ħassa ma nistgħux nisimgħu kollha daw is-songs illum. Jiena kelli x-xorti li niġi għall-launch għat-tnedija ta' dan l-album. Fil-fatt xtaqt ngħidlek grazzi għax ħanejlek faċli bniedem jgħidlek jiena nemmen taf fil-kanzunetta Maltija, taf kemm nemmen fit-talent Malti, speċjalment fuq it-television, taf kemm hu faċli. Faċli U tajda. kulħadd jgħidha. Imma mbagħad ċertu persuni speċjali u inti kont wieħed minnhom, jiġifieri they go all the way. Illi inti ġejt kont hemm għat-tnedija, tajtni support face tajt fuq il-mezzi tax-xandir u f'kull taqsima li inti u Frida Minn kellkom. qalbi, minn qalbi. Ġifieri dan importanti għax bniedem mhux fil-klim biss, imma fl-emir hemmhekk naraw lilek mal-familja Ekku, fit-tnedija. kienet xi ħaġa esperjenza sabiħa ħafna u apprezzajt l-istedina u apprezzajt ukoll il-mod kif inti preżentajt dan l-album fejn kellek ħafna nies importanti anki fil-lingwa Maltija, anki fil-qasam mużikali bħal Dominic Gallia u ħafna oħrajn li taw il-messaġġ tagħhom u l-importanza naf li Dominic jipprova jagħmel minn kollox biex jgħin anki nies bħalek li jridu jaħdmu bis-serjetà. Ħafna. Ġifieri l-arranġamenti kienu fidejh u għamel biċċa xogħol ta' Ma vera dispjaċik kien ma' żgur. Monolito. Laqgħa xejn għad naħdem miegħu ġifieri sal-lum għax qed nagħmlu xi produzzjonijiet ġodda Proset. għar-reprint tal-album. Issa, għarra, Kristu dal-album issa, jgħatemmek, x'qed tippjana? Ħanajdlek. Għajdilna Għax hemm ftit. ta' pjanijiet fejn tidħol Għajdilna. il-lingwa Maltija. Nixtieq nagħmel xoje l-affarijiet qed jitħejjew biex nagħmel kunċert f'Jannar. Ejsa. Id-data hija lesta mlejjija u l-ħidma tissir. Kunċert b'mużiċisti live, kif ukoll se jkun hemm anki sorpriżi, ġifieri mhux mużika biss, imma se jkun hemm Tajjeb. elementi ieħor. Proset. Nista' nagħtih il-żgħir li se jkun involut Trevor Zara bil-kitba tiegħu. Ġifieri se jkun amalgamazzjoni sabiħa. Proset. Jekk tkun tista' tiġi. Bil-qalb kollha, jiena bil-qalb kollha li ħanġi żgur. Ħamorru għal-reklami, U jgħadulna? nista' ngħid dakinhar se jiġi wkoll imniedi il-verżjoni l-ġdida tal-album għaliex se jerġa' jiġi printjat b'format differenti u anke f'xi sorpriżi fil-kontenut. Ġiħaj konna xi songs ġodda wkoll? Ekku, min għandu l-album li għandek inti ħajkollu limited edition mhux ħajrġa' joħroġ dak. Proset. Mela, ibqgħu magħna ħamorru minn sajta pubbliċità u mbagħad nerġgħu l fil-programm biex nikkonkludu wkoll anke ma'